Nhar l-Erbgħa li ġej mal-Forzi Armati ta' Malta se jingħaqdu 55 soldat ġdid. Dan wara li temmew b'suċċess reklutaġġ li involva kors intensiv ta' 18-il ġimgħa fejn mhux biss ġew preparati b'taħriġ bażiku bħal dak fiżiku u bl-armi, iżda anke saru familjari man-natura militari tax-xogħol. Dan għaliex anke kif spjega l-Maġġur Jason Ebejjer, is-soldati jaħdmu f'ċirkostanzi differenti ħafna mill-ambitu ċivili. Normalment il-ħin huwa mis-7 sal-4 tal-kors, però ħafna drabi l-ħinijiet idumu ħafna sigħat wara l-ħin. U dan ma nagħmluhx b'sens ta' kattiverja, imma fil-verità fix-xogħol tagħhom meta ħeġu huma posted ġol units rispettivi tagħha ħajkun hemm ħafna ċirkostanzi fejn fit-3 u nofs l-4 minn għalihom ħajkunu jmorru għad-dar fejn f'daqqa tidħol l-ordni isma' li għandna bżonn noqogħdu wara l-ħin. U għalhekk dan huwa preparament mentali li r-rekluti jridu jkunu preparati għalihom ukoll li jaċċettaw dan l-ambjent fejn aħna noperaw. Mal-Maġġur Ebejjer li huwa nkarigat mill-Iskola tal-Forzi tkellimna dwar l-investiment li sar fl-istess skola fl-aħħar snin. Lilin mill-loġistika sar investiment qawwi wkoll fir-riżors uman fejn qabel kien hemm 8 instructors kwalifikati fuq bażi permanenti, illum hemm 50. Aspetti oħra importanti huwa li sar ħafna xogħol biex kull kors li jsir fih dan l-iskola huwa illum rikonoxxut mill-MQRIC. Fej fosthom pereżempju dawn ir-rekluti kif jispiċċaw dan ir-reklutaġġ ħajjieħdu ċertifikat li huwa ta' MQF Level 3. Ċertifikat ta' ċertu sinifikat kif huwa rikonoxxut mhux biss f'Malta iżda fil-pajjiżi kollha Ewropej. L-Armata għandha l-qalba wkoll il-talim li jsir għal hawnhekk imma li jista' jservihom ukoll għal wara li jispiċċaw mill-forza, ġifieri naħseb juri li qed nieħdu ħsieb ukoll il-well-being tan-nies tagħna wara li jispiċċaw mix-xogħol. Dal-klim kollu tagħtu l-ħajja Rebecca Riviera, waħda mis-sitt rekluti nisa ta' 19-il sena, li dak li se tikseb nhar l-Erbgħa ilha ħolma minn mindu kienet tifla. Għal-bidu sakemm tidra l xulxin, ovvjament kienet daqsxejn diffiċli, imma mbagħad once tidra l xulxin ħassejtni li mort tajjeb ħafna u bis-saħħa tagħhom immotivawni ħafna, koraġġewni u llum li kieku ma konniex kollha f'daqqa ma wasalx fejn wasalt.